Tmiem il-ġimgħa li għaddiet kienet waħda biżla iktar mis-soltu għall-kumpanija Gozo Channel, kif iktar minn 51,000 persuna qasmu l-fliegu mill-21 sa 23 ta' Ottubru. Dan żieda ta' 17% meta mqabbel man-numru ta' passiġġieri li qasmu l-baħar bejn Malta u Għawdex fl-istess jiem fl-2015. Dan jinkludi wkoll żieda fl-ammont ta' vetturi fuq il-vapuri li tela għal 14,000. Għal dan irreaġixxa ċ-Chairman Eżekuttiv tal-Gozo Channel Joe Cordina li spjega kif il-kumpanija kontinwament qed taħdem biex tlaħħaq mad-domanda ta' persuni li għal skopijiet ta' btala jew xogħol qed ifittxu lill-Gżira Awċija. Bħala Gozo Channel aħna qegħdin nagħmlu minn kollox biex nikkejterjaw għal żieda fid-domanda. Fil-fatt jekk wieħed iħares matul din is-sena kważi kull weekend kien hemm żieda iktar tiġi mqabbla ma' weekends tas-sena ta' qabel. Bħala kumpanija, ovvjament li aħna għandna tliet vapuri qed nagħmlu minn kollox biex nilħqu ma' din id-domanda. Jiena dejjem nirrakkomanda illi dak li jkunu qegħdin Għawdex fil-weekend jippruvaw jevitaw illi jaqsmu bejn il-5 u 8 ta' nhar ta' Ħadd wara l-offsinar. Ġifieri jippruvaw jew jitalgħu iktar tard, ovvjament dak li jkun jekk iħalli iktar aktar mhux ħajkollu problema li qgħod jistenna u jaqsam kważi mill-ewwel.